Paċi u slim. Waħda mill-kontroversi kbar li nsibu bejnietna l-insara hija dwar Marija, il-Madonna. Ġesu imma mbagħad saret dixxipla tiegħu wara l-qawmien tiegħu. Kienu stess li tajjenna minn fuq is-salib fi Ġwanni 19 vers 25 sa 27. Imma l-kontroversja li noħolqu bejnietna hija għandi bżonn lil Marija jien f'ħajti. U din it-tweġiba itijenna Alla stess permezz tal-kelma tiegħu. Wara l-ewwel dnub tal-bniedem fil-Ġenesi kapitlu 3 vers 15 Alla nnifsu qal lix-Xitan u jien inqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek u nisilha, u hu jisħaqlek rasek u int tisħaqlu qarqubu. Jekk immorru fil-ktieb tal-Esodu, meta l-poplu ludi ġie meħlus mill-jasar tal-Eġittu, Alla l-Missier qal b'dettalji tant ċari lil Mosè biex jibnilu arka, ċo post fejn fiha kellu jkun hemm it-twavel, il-kelma. Biċċa mill-manna, preżenza tal-ikel li niżel mis-sema fil-mixja tad-deżert. U kellu jkun hemm ukoll il-ħatar li kellu Aaron biex ifakkar fis-saċerdozju. Dan nsibuh f'kapitlu 25 sa kapitlu 40. Imma f'kapitlu 25 vers 8 Alla qal lil Mosè u jagħmluli santwarju biex nammar ġo nofshom. Tagħmluh skont il-mudell tat-tinda u l-amara tagħha li se nurik. U Alla ta' dettalji eżatti ta' kif xtaq u rieda tkun din it-tinda li tinġar fuq l-ispalla. Imma f'kapitlu 32 naraw it-tieni dnub tal-poplu. Meta kif waslu taħt il-muntanja Sinaj, il-poplu għamel oġol ta' deb biex jadurah, għax ħaseb li Alla telqu permezz ta' Mosè. U meta Mosè kien fuq il-muntanja u niżel lura bitwavel fideh wara li Alla tom il-kelmiet, wara li Alla tom id-direzzjoni kif għandhom jgħixu, tant inkorla Mosè li spiċċa biex kisser it-twavel. U dan naraw f'kapitlu 32 vers 19. Malli qorob lejn il-kamp u ra l-oġol u sfin, Mosè xel bil-kolla, tajjar it-twavel minn idejh u kissirhom taħt il-muntanja. Imma mbagħad naraw Alla li wara jerġa' il-ħniena mal-poplu u jerġa' jitlob lil Mosè f'kapitlu 34 biex jitla mill-ġdid fuq il-muntanja u stess iħejji żewġ titwavel tal-ġebel biex Alla jkun jista' jerġa' jikteb il-kelmiet fuqhom. Din il-ħniena ta' Alla akkost li l-bniedem jidneb. U allura qed naraw li mat-tieni dnub Alla jibqa' dejjem viċin il-bniedem. U fit-tieni ktieb ta' Samwel, kapitlu 6 aħna naraw il-ġrajja kollha meta l-poplu ludi kien iniżżel l-arka t-taqbida iżda darba f'diżubbidjenza lejn Alla spiċċa biex tilef din il-preżenza ta' Alla u ħadwilhom il-Filistin. Komplu naraw meta fl-arka permezz ta' David il-poplu ludi joħodha lura u hiju dieħla Ġerusalemm, David jispiċċa jisfem b'libertà quddiem din il-preżenza ta' Alla. Sal-punt li martu stess Milka bint Sawl tistmerru f'qalba. U ħafna drabi jien u int ngħaddu minn din il-fażi wkoll, meta b'libertà aħna nuru min aħna u f'min nemmnu u x'inhi l-fidi tagħna li huwa Ġesu Kristu huwa persuna u ħafna persuni jistmerruna f'qalbhom. Ma din m'għandix twaqqafna milli nkomplu nuru l-fidi tagħna. Naraw fit-Testament il-Ġdid l-arka li Alla kompla jtienna permezz tal-inkarnazzjoni ta' Ibnu Ġesu. Luqa kapitlu 1 vers 31 meta l-Anġlu Gabriel qal lil Marija: Ara inti se tnisser fil-ġufu jkollok iben u semmih Ġesu, u jkun kbir u jkun jissejjaħ Biniloli.
il-mulej jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Mela hawnhekk qed naraw li n-nisel tal-mara li kien mħabbar fil-Ġenesi, hawnhekk qed naraw li huwa Ġesu li ġie fid-dinja fl-inkarnazzjoni permezz ta' Marija biex lilna jilliberana mis-serb tal-qedem, mid-demonju, mix-xietan. U meta Marija marret iżżur l-Eliżabetta għamlet l-istess mixja bħalma kienu jagħmlu fl-Testament l-Antik meta l-Leviti kienu jġorru l-arka fuq spallithom, imma Marija ġarret il-Ġesu fil-ġuf tagħha. U f'kapitlu 1 ta' Luqa vers 41 ma li Eliżabetta semet lil Marija isselmilha. It-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha u Eliżabetta mtliet bl-Ispirtu Santu. U nfexxet fajta kbira u qalet: Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Naraw l-Ġesu tarbija mill-ġuf ta' Marija jikkonsagra lil Ġwanni l-Battista biex ikun il-profeta li jħejjilu l-poplu u jwitti triq għal-mulej. U jekk nibqgħu sejrin, x'seħħ? Ġwanni kapitlu 19, vers 25, naraw li Ġesu minxur mal-ewda tas-salib. Ġesu għalilha hekk: Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad dar fuq id-dixxiplu u qallu: hawn hi ommok. U Ġesu llum qed jgħid lilu qed jgħid lilek: hawn hi ommok. U Marija qed tisma' l-kliem ta' Ġesu billi hu jgħidilha: hawn hu ibnek. Jekk nibqgħu sejrin, x'seħħ fl-inżul ta' Pentekoste? Fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 2 naraw li Marija kienet mad-dixxipli qegħdin fil-kamra ta' fuq jitolbu, jistennew il-miġja tal-Ispirtu Santu. U malli niżel fuqhom l-Ispirtu Santu, Marija flimkien mad-dixxipli saru il-kol kemm huma dixxipli ta' Ġesu, l-uniku Salvatur tal-umanità. U dak li seħħel fejn se niru fil-kamra ta' fuq mal-inżul tal-Ispirtu Santu, il-liturġija tagħtina f'kelma waħda: epiklesi. ċoe dak li jien u int inkunu qegħdin miġburin fih fejn ikun hemm 2 jew 3 miġbura f'ismi, Ġesu jgħidilna jien inkun f'nofshom. U dak li nitolbu miġburin bħala ġema' tal-insara, Ġesu jagħtina lilu nnifsu u jdaħħalna fi żmien li hu stess beda l-Knisja. U l-eluq tal-ktieb tal-Iskrittura fil-ktieb tal-Apokalissi ikompli jikkonfermanna dak li kellna fil-bidu tal-ftuħ fil-ktieb tal-Ġenesi, meta f'kapitlu 12 naraw it-taqbida bejn id-dragun u l-mara. U f'kapitlu 12 vers 5 aħna nisimgħu dan il-kliem: u wildet iben tifel li kien qed iritira l-ġnus b'xettru tal-ħadid. U bina ġie maħtura l quddiem Alla u quddiem it-tron tiegħu. Aktar l-isfel nisimgħu bit-taqbida li seħħet bejn id-dragun u Mikiel, l-anġli ta' dragun u l-anġli ma' Mikiel. U hemmhekk tkeċċa l-barra. U mmorru f'kapitlu 12 vers 17 u 18 u naraw li id-dragun imtella birkolla għal-mara u mar biex jagħmel gwerra mal-bqija ta' nisilha ma' dawk li ħarsu il-praċetti ta' Alla u li għandhom ix-xhieda ta' Ġesu, u dawn huma jiena u inti. Aħna li bl-istess spirtu tal-mamudija ta' Alla aħna sirna uliet xhieda ta' Alla, xhieda ta' Ibnu Ġesu li ġie fid-dinja biex inkomplu l-missjoni tiegħu. U llum jien u int għandna f'idejna din il-missjoni. Imma għandna bżonn li nkomplu mixin bħala uliet il-missier permezz ta' ħuna Ġesu miġburin f'din l-arka li permezz tagħha li llum hija l-Knisja aħna noħorġu mill-ġuf tagħha li huwa il-battisteru tal-mamudija u ninataw kompletament fid-dinja biex inkomplu nwasslu l-bxara tajba. Ħankompli nitlob għalik permezz tal-kelma flimkien
ma' Marija biex din l-arka li jiena qiegħed nofrilek flimkien naslu għal ħniena ta' Alla u ngawdu l-eternità. Il-paċi miegħek.